In-nies tar-raħal ta' Ħalbaba u lesti biex jilqawkom u jdewqukom ftit mill-ħajja tar-raħal tagħhom. Produzzjoni oriġinali ta' kważi satin tħawret mill-għallim ta' sekundarja fil-kulleġġ ta' Sant'Usti, Roberto D'Amato. Hija ambjentata fis-Saltna bi storja ħelwa. Id-diski huma diski meħudi minn musicals popolari, imma mbagħad ovvjament adattajna l-lirika għall-istorja li għandna bl-isem Is-Saltna Msaħra. Fuq il-palk, mużika, battuti, reċtar, sfin u allegrija teatrali. Hekk kif l-istudenti daħlu għal produzzjoni bruħom u ġisimhom, iħejju biex jieħdu lill-udjenzi fis-Saltna Msaħra. Għal atturi ċkejkna Noah u Adam, l-esperjenza ta' reċtar mhix kompletament ġdida. Huma stqarrew li din il-produzzjoni għandha mumenti pjaċevoli. Nuhu pjaċir ħafna għax isu id-drama joġobni ħafna. Anka per eżempju tara n-nies hemm jaraw kull ċabxpulek it-tifhem tħoss tipo. Ixamru l-kmiem diversi studenti li qed jaħdmu wara l-kwinti biex kull xena timxi ħarir. Noħorġu l-acts u l-affarijiet li kollhom bżonn waqt il-acts u scenes. Nkunu nieħdu sew puntuhom il-post fejn jkunu l-attriċi tal-play. Nkun iktar ukoll soċjali man-nies minflok nkun dejjem fuq il-computer. Is-Saltna Msaħra ser tittella fit-23 u l-24 ta' Mejju, fis-7:15 fis-sala ewlenija tal-Iskola ta' Sant'Ugustin fil-Marsa.